Akhilja Sodaran, Indjan ta' 36 sena residenti l-Msida li jaħdem bħala terapista tal-massaġġi baqa' jinżamm arrestat wara li ġie mixli li fl-24 ta' Ottubru stupra mara fi spa ta' lukanda f'Taslima. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-avukat Jennifer Polidano u l-ispetturi Wayne Boħaġar u Jina Zoppardi spjegat kif ir-raġel allegatament stupra lil mara u wettaq atti ta' natura sesswali waqt li qed jagħmilha l-massaġġi. Il-prosekuzzjoni żiedet tgħid li l-mara qalet li fil-ħin tar-reat hi kienet bla ħwejjeġ u r-raġel daħal subajh fil-parti privata tagħha. Quddiem il-Maġistrat Anne-Marie Tate ir-raġel wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Tfajla minn Ħażebbuġ ġiet immultata 300 euro wara li ammettit li fl-24 ta' Ottubru li għadda kisret il-kundizzjonijiet tal-qorti imposti fuqha rigward każ ieħor. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Rodri Kattart spjegat li waħda mill-kundizzjonijiet tal-ħelsin mill-arrest fuq każ ieħor li tfajla kisret kienet dik li kellha tkun ġewwa bejn id-9:09 ta' filgħaxija u s-7:09 ta' filgħodu. Hawnhekk fejn tqal li waqt roadblock fi triq l-Imdina f'Ħażebbuġ, uffiċjali tal-Pulizija arrestaw lit-tfajla wara li waqfu karozza li kienet tinsab fiha. Quddiem il-Maġistrat Anne-Marie Tate it-tfajla ammettiet u ngħatatilha l-multa ta' 300 euro.